Daw kolla li intom t-seguna permess tal-YouTube, permess tal-Facebook u televizjoni. Kulħadd jgħid talba warajja missi qadis, permess tal-Ispiritu Santu, għatini għarfien, għatini revelazzjoni, iftaħ li għajnejja biex nifhem lej il-misteri tas-saltna tiegħek. Grazzi milej qadis tal-kelma għażiża tiegħek li inti għażiltni, sejjaħtli biex nikol mill-mejda tal-mulej. Jina nilqa l-kelma tijak u naf li qatt iktar, ma nerġaw nkun l-istess iktar f'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru fi ktib ta' Ġwanni kapitlu 3. Ġwanni kapitlu 3, l-Evanġelu ta' Ġwanni kapitlu 3. Illum xaqt nitkellem fuq xi ħaġa li mill-latta assumption nemmen li smajna ħafna fuqha u nassumi li ħafna kristjani kun jafu fuqha, però fl-istess ħin naf li tassumu għadnub. Fil-kalma tgħidlek, fil-proverbi tgħidlek assumption is a sin. Allura l-aħjar ma nassumux għax hemm ħafna x'nistgħu nitalmu. Ħanitkellem fuq it-twelid mill-ġdid. Nixtieq ngħid l-ewwel net għalikom kollha li qed tissegwu li intom Maltin u qed tifhmu bil-Malti. Meta nitkellmu mal-Maltin, jekk inti taf xi tfisser twelid minn ġdid, tgħidx tgħidilhom born again. Għax jaħsbuk li inti xi fera ta' xi franchise bħal McDonald's jew Kentucky Fried Chicken jew Born Again Club. Jew tal-born again. Tgħidx tgħidilhom aħna tal-born again. Għax jiena m'iniex tal-born again, jew inti born again, jew you are dead. Jew inti mwieled mill-ġdid, jew inti għadek mejjed fid-nubitek u l-korla tal-laqada fuq rasek. Amen. Ġifieri dawk l-aħwa Kristjani madwar Malta u dex forsi naf li hemm oħrajn li jsegwuna madwar l-Awstralja. Ġel-Awstralja mhux ħadejda twelid mill-ġdid, ġel-Awstralja bl-Ingliż titkellem. U anka fl-Amerika u Maltin oħrajn, nifhimha. Imma meta nitkellmu mal-Maltin, sewwa da bħal meta nitkellem mat-Taljani, quando io indirizzo Italjani io non gli dico che io sono born again, che io sono nato di nuovo. Amen. Allura kulħadd inżommu mal-lingwa ħalli l-bniedem li inta taqsam jew il-kelma jifmek. Imma x'inhi din il-imbirka statement twelid mill-ġdid? Hija xi ħaġa li daw l-aħħar snin smajna ħafna fuqhom u jekk inti mitla tal-kelma talla suppost taf sewwa fuqha. Meta jiena kont għadni reliġjuż, jiena 23 sena, b'kull rispett u b'imħabba, imma mingħajr ma nawweġ il-verità, għal 23 sena jiena kont Kattolku. U għalkemm inħobb il-Kattolċi, unħobb il-Protestanti, unħobb il-kulħadd. Anka l-lati ma jagħmlu f'xejn. Però anka l-kelma Kattolku ma teżisti mkien fil-Bibja. U laqqas Ortodoss u laqqas tal-born again. Sewwa, il-kelma titwilet minn ġdid hija esperjenza. Mhux xi tag name bħal m'għandi fuq it-t-shirt tiegħi Club whatever. Sewwa, Club 8. Da mhux tal-Papa, għax jgħidu li da tal-Papa. Dan huwa tiegħi ta' Gordon Ġamanxe. Sewwa. Imma ħammorru fi ktib ta' Ġwanni 3 naqrawha vers wieħed. Kien hemm fost il-Farizej raġel jismu Nikodemu. Wieħed mill-gbarat tal-Lut. Dan ġie għand Ġesu bil-lejl u qallu Rabbi, aħna nafu li int mallem iba' minant Alla. Għax ħadd ma jista' jagħmel is-sinjal li qed tagħmel int jekk ma jkunx Alla miegħu. Hemm ħafna x'ngħidu anke fuq dawn l-statements, anke meta naraw nies joperaw fil-mirakli, hawn xi wħud aħwa msiekin jgħidu dak mix-xitan. Il-mirakli jekk qed tara xi ħadd jopera bil-fejqan u jkeċċi x-xjaten, u speċjalment iktar u qed jagħmel f'isem Ġesu Kristu, żgur mhux ħajkun qed jiġu mix-xitan.
imma jiddispjaċini jeżistu ċertu Kristjani anke f'pajjiżna li għax ma jemnux li Kristu għadu l-istess il-biraħ u l-lum għaldejjem, allura meta jaraw xi ħadd ifiq, xi ħadd jinħeles, jgħidu dak mid-demonju. Tajjeb ukoll, ma jimportax. Dak huwa messaġġ ieħor imma tajjeb li tkunu aware. Sewwa Nikodemu li kien studjus, kien reliġjuż, kien raġel sew, kien ta' stima għolja, kien popolari forsi l-poplu tiegħu. Imma Nikodemu kellu xi ħaġa li ħafna reliġjużi m'għandhomx. U għadu attenti għax ir-reliġjużi mhux biss ta' Ruma, jistgħu jkunu anke ta' River of Love. Jistgħu jkunu wkoll anke dawk ir-reliġjużi tal-Born Again Club. Għax ir-reliġjon tista' tidħol taħt ħafna fetzes differenti. U tispiċċa timmissja x'Alla verament qed jgħidilna. Nikodemu kien raġel sew, raġel rispettat. U Ġesu ma qalux, wow, jiena nammirak li kemm inti raġel sew. Vera nammira għax inti tagħmel ħafna opri tajba u titma' l-foqra u tiġbor għal dawk li għandhom bżonn. Dak kollu tajjeb, imma tista' tagħmel dak kollu mingħajr ma tkun imwieled minn ġdid xorta. U dan raġel Nikodemu kellu xi ħaġa li Ġesu stess f'Mattew kapitlu 7 jgħidilna u jwedna li ssir jekk aħna nagħmluha. Fittex mill-Farizej kollha ta' żmien tiegħu dan kien il-ftit li sab u skopra lil Ġesu. Fi Ġwanni kapitlu 5 vers 39, Ġesu jgħid lill-Farizej il-kittiba dawk kollha li kienu lut mexxejja, intom tfittxu l-Iskrittura għax fiha taħsbu li għandkom hemm il-ħajja ta' dejjem. U propju din l-Iskrittura li intom qed tfittxu tixed fuqi. Però intom m'intomx lesti tiġu għandi. Issa jiena u inti rridu nkunu poplu tal-kelma. We are people of the word. Mingħajr il-kelma talla ma tistax tiskopri l-Ġesu. Però once tiskopri l-Ġesu, tiskopri l-kelma talla. Għax jiena u inti nitwildu mill-kelma talla, il-ħobs tagħna ta' kuljum huwa il-kelma talla, ix-xorb tagħna ta' kuljum huwa il-kelma talla, u aħna rridu nirrilisjaw minn fomna verament il-kelma talla. Għax jiena u inti skont Ġagbu kapitlu 1, skont l-ewwel Pietru kapitlu 1, skont Ġwanni kapitlu 1, kombinazzjoni kollha kapitlu 1, tgħidlek li aħna mwilda mill-kelma talla. Se naraw hemmhekk ikollna ċans. Ġesu iġbu tassew ngħidlek li jekk wieħed ma jitwilidx mill-ġdid, ma jistax jara s-saltna talla. Isimgħuni sewa x'ħan ngħidilkom. Meta jiena rajta l-ewwel darba, ma fimtix kif qed jgħidhaw. Għax Ġesu ma qalx jekk wieħed ma jitwilidx mill-ġdid ma jsalvax, issa dak ma jfissirx li tista' ssalva mingħajr ma titwiled mill-ġdid. Ġesu ma qalx jekk ma titwilidx mill-ġdid ma tmurx il-ġenna, għalkemm xorta ma tistax tmur il-ġenna jekk ma titwilidx mill-ġdid. Imma Ġesu qal xi ħaġa oltre minn hekk. Fil-ktieb tiegħi twelid mismewwiet jiena nagħmel statement u xi ħadd il-ġimgħa kwotah. Grazzi mulej, jekk nuhu pjaċir. Jiena nagħmel statement fejn ngħid hekk. Ġesu ma ġiex biss biex inti tista' tmur il-ġenna. Imma Ġesu ġi biex il-ġenna tiġi għandek u tibda minn hawn. Għalhekk Ġesu jgħidlek inti ma tistax titweled minn ġdid, jekk ma titwilidx minn ġdid, ma tistax tara. Ma tistax tara, kulħadd jgħid ma tistax tara. Is-saltna talla. Issa jekk inti tmur f'maktib ta' Mattew kapitlu 11 minn vers 1 sa 10, Ġesu jgħidilna x'in is-saltna talla, tfejjaq il-morda, tkeċċi x-xaten u l-Vanġelu jiġi pritkat u mxandal lil-foqra. Luqa kapitlu 4 vers 6 sa 18, il-Vanġelu, l-pakkett. L-Ispirtu talla huwa fuq jaxudilekni u konsagrani biex inxandar il-bxara tajba lil-fqajrin. Niftaħ il-għajnejn il-omja. Sewwa biex neħles il-dawk li huma oppressati u biex inxandar il-sena tal-ġublew tal-mulej li Alla issa teħares lejn id-dinja b'favur. Alla ma waqafx iħobb id-dinja għax waslet il-2020. Alla ma waqafx iħobbok lilek għax inti dajtlu. Alla lilek ma sarx jobodok u issa ħada ħalih, tant offendejtu tant ħalih li issa ma jrix jaf bik. Alla għadu jħobbok sal-lum. Ank jekk inti li qed tisma' dan il-messaġġ u forsi inti tgħid il-bot mill-mulej u ma tixtaf bil-Kristjani u ma bil-Kristjaneżmu, Alla għadu ma qatax qalbu minnek. Alla xorta għadu jħobb id-dinja.
Għallu Nikodemu, kif jista' wieħed jitwieled wara li jkun xieħ? Kif tista' terġa' titwieled? Kif? Kif tista' terġa' titwieled? Jista' forsi jerġa' jidħol f'ġuf ommu u jitwieled? Isimgħuni dan huwa fir-reliġjuż kien jaf sew il-liġi, kien jaf il-profeti, kien jaf il-5 kodba ta' Mosè liġi, u meta kellmu Ġesu, l-ewwel ħsieb li għaddielu huwa naturali, mhux spiritwali. Ħafna reliġjużi tkellimhom fuq Ġesu, isimgħuni, mhux saqs il-mintrit f'Malta, jekk ma jkunx jew verament twieled minn ġdid. Tgħidulhom inti għandek il-Ġesu? Jgħidulek kien immur il-Knisja. Le ma saqsejtek xek. Inti mwieled minn ġdid? Nħobb ta' nitlob jien nemmen falla. Ir-risposta li jtuk m'għandha x'taqsam xejn mal-mistoqsija li għamilt. Inkluż reliġjużi. Għandek assessin f'dan il-livell, għandek sorijiet f'din il-livell, għandek pastors madwar id-dinja f'dawn il-livelli. Qed insemmi leaders, mhux leaders biss ta', imma jekk il-leaders ukoll laqqas jifhmu l-kliem ta' Ġesu mela kif ħajfhmu il-leaders il-poplu tagħhom il-kliem ta' Ġesu. Meta jiena ġieli darba kien hemm qassisu saqsejtu inti mwieled minn ġdid. Qalli meta kont bejbi ta' Mitt fil-Knisja. Ġesu x'qed jgħidlu? Jgħidlu inti Nikodemu titwieled minn ġdid. Kif ħanidħol f'ġuf ommi? Ir-risposta jidher li ma fehmx x'qal Ġesu. U ħafna mir-risposti li jtukom lilkom, u ħafna ir-risposta li jiena ġieli anka tajt meta ma kontx għadni għaraft il-Kristu permezz tal-grazzja tal-Alla u bid-don tal-Ispiritu Santu, sakemm jiena għaraft il-Kristu ma fehmx. Xi tifir titwieled minn ġdid? Li naqgħod ma' xi klabb? Xi rid nagħmel? Isimgħuni moħħkom hawn. Di fiha fejn tiftaħ imma mhux ħaniftaħ fuq għallum. Ħafna jaħsbu ara pastor l-għani tammen titwieled mill-ġdid. Ħanerġa' ngħidha di. Hemm bżonn titammet għax huwa kmant u hija parti Ġesu għamilhom ħaġa waħda, temmen u titammet u ssalva. Però titammet biss waħda ma ssalvakx. Ħafna nies isimgħuni. Il-moment li tgħidulhom hemm bżonn li inti titwieled minn ġdid, jgħidulek ara, x'għandi nagħmel? Sarafsi, batta di. Hemm bżonn li titwieled minn ġdid. X'għandi nagħmel? Hemm bżonn meta intom twilidtu, kemm minnkom tiftakru meta titwilidtu? Ħadd minnkom kemm għandkom memorja ħażin. Meta twilit minn ġdid int x'għamilt? Meta twilit minn ġdid int x'għamilt? Let me say it in English again. When you were born again, not when you did born again, where you made born again, where you worked born again, what did you do for you to be, not do born again, be born again, not do born again, be. What did you do to be born? What did you do to be born? Ent ma mel ġej, ommu kum issirek għamlu. Alleluja, battu xi ħaġa. Qed tagħmlu li bħal Nikodemu ma tifhmu xejn. Meta twilit jien, ma għamel xejn, jiena ġas Krist. Ommi u missieri ħadu pjaċir jagħmluni. Jien ma għamel xejn. Xejn, zero. Għalhekk be born again, not do born again. Be born. How many of you are born again? How many of you are trying to get born again? Are you trying to get born again? Kemm minnkom qed tippruvaw titwildu minn ġdid? Qed immaġina jiena f'żaq ommi u di t-tobba tajli, uħroġ, hija pupu uħroġ, le marriċ, għanida pawġa.
Infatti vera, jena ma rridx toħroġ. Ommi tgħidli ma rridx toħroġ ġejt kemm ġejt tard. Ġejt ġimgħa dejjem tgħid tard. Estra? Kont komdu hemm. Tgħidli kelli suppost niġi madwar il-minutu ġejt xi ġimgħa wara. Insomma, anyway. Mela, għodu attenti, għax l-affarijiet tal-Ispirtu is not something you do, it's something you be, you are. You don't do the things of the Spirit, you receive the things of the Spirit. Wieġeb Ġessu, tassew ngħidlek li jekk wieħed ma jitwilidx mill-ilma u mill-Ispirtu simgħuni moħħhom hawn. Hawnhekk fejn jgħidu qed tara tittammet, ismawni, għal darb'oħra nerġa' ninsisti tittammet. U fl-ewwel Petru kapitlu 2 tgħidlek tittammet għax il-memodija tal-ilma wkoll taħlisna mid-nubitu s-salvana. Imma ismawni. Hawnhekk meta bniedem jitwieled, number one, kif titwieled minn ġdid? Kif titwieled minn ġdid? Hawn xatt kemm minnkom m'intix żgur jekk intix imwieled minn ġdid? Kemm kunu onesti, hawn xatt minnkom m'intix żgur jekk intix imwieled minn ġdid? Kemm minnkom li intom żgur, inti żgur imwieled minn ġdid? Amen. Issa hawn ħafna Malta u madwar id-dinja li huma reliġjużi jemmnu b'Ġessu imma xorta mhumiex imwieled minn ġdid. Ġessu x'qalu lil Nikodemu? Inti ir-riħ taf li qiegħed hemm ir-riħ, ma taf minn fejn hu ġej? Le. Ma taf fejn hu sejjer? Le. Ma kif taf li hemm ir-riħ? Għax tħossu jew nkella għax tissimgħu għax tara s-siġra qed tiċċaqlaq. Taf li hemm ir-riħ. Il-bniedem li jitwieled minn ġdid, apparti li jkun jafu li jitwieled minn ġdid, imma ħadd ieħor ukoll jara fih xi ħaġa ma nistax poġġi kliem imma qed nara xi ħaġa differenti fik. Għal dawk l-eżis aħwa li wara isimhom m'għandhom question mark u mhux vera mwilda minn ġdid jew le, li inti għadek kif tgħid li twieled minn ġdid. Għadek kif tgħid li tammit fl-ilma u jiena ovvjament jekk inti tgħid li r-risposta sewwa jekk jiena nagħmilek mistoqsija u inti tini risposta ġusta, jiena nagħmdek għax jiena qalbek ma nafix. Però se ftit il-frott tiegħek narfu da. Il-frott ta' persuna mwilda minn ġdid naf li ma joqgħodx jiġri wara nisa u wara kull diblet jiġi jara. Min hu wieled minn ġdid vera. Min hu wieled minn ġdid vera ma joqgħodx ma jmurx kif jisma' l-kelma tal-Alla jerġa' jmur u jiddroga lilu nnifsu. Ma jerġax imur ifittex il-mara ta' ħadd ieħor jew raġel ta' ħadd ieħor. Min hu vera imwieled minn ġdid. Tentazzjoni kollok iva għax għadek fil-ġisem. Imma li inti għadek tagħmel dak kollu li kont għadek dak kollu tagħmel dak kollu li qabel ma hekk suppost inti twieled minn ġdid bajt tagħmel, jista' jkun li għadek m'intix imwieled minn ġdid. U stajt tammit f'dil knisja u stajt tammit f'kull knisja f'kull parroċċa tar-Raħal ta' Malta. U tibqa' xorta mejjed fid-nubiete. Issa, għalhekk qgħod attent għarbel lilek innifsek jiena mwieled vera minn ġdid. Kif ħankun ċert li jiena mwieled minn ġdid? Tgħidli pass jiena ġert minn mwieled minn ġdid, m'għandekx għalfejn tgħiduli dal-messaġġ għax jiena ċert. Però ħafna li qed jisimgħu fuq l-internet bħalissa, ovvjament jiena qlub tagħkom ma nafkomx, sewwa forsi miegħi tkun ħelu, gustus u nice, u forsi kif titlaq minn ħdejja jew minn hawn inti tinbidel f'mostru. Min hu mwieled minn ġdid ma jkunx mostru. Jiżbalja għax aħna għadna fil-ġisem u hemm il-proċess li nikbru. U nemmen li hemm ħafna Kristjani li huma vera mwielda minn ġdid imma baqgħu karnali, baqgħu babies. Dawk jeżistu wkoll fl-Iskrittura fl-ewwel Korintin kapitlu 3 titkellem fuqhom ukoll. Babies twildu minn ġdid, imma l-Iskrittura tgħidlek fl-ewwel Pietru kapitlu 2 vers 2 tgħidilkom issa li intom twilidtu minn ġdid, ixxen u għal-ħalib pur tal-kelma tal-Alla. Għax permezz tal-kelma intom tikbru jekk intom vera salvati. Qed tifhmu? Halleluja. Wieġbu Ġesu tassew ngħidlek li jekk wieħed ma jitwilidx minn ġdid mill-ilma u mill-Ispirtu ma jidħolx fis-saltna tal-Alla. Isimgħuni aħwa, is-saltna tal-Alla fejn hi?
Fejna saltna talla? Saltna talla, għeda? Ma nixħin biex noqgħod nagħlem fuq għadi, imma hemm elenku ta' messaġġi fuq il-YouTube jekk tismagħhom. Ġesu number 1 meta ġiex għamel ġis-sultan. U meta ġis-sultan x'ġab miegħu? Is-saltna, mezzid. Ġesu mari il-disċipli qallhom f'Mattew kapitlu 10 morru x'andru li s-saltna talla waslet. Sewwa Ġesu f'Mattew f'Luqa kapitlu 17 vers 21 jekk minn seżbal fejn Ġesu jgħidilhom is-saltna talla qiegħda fostkom. Sewwa mela s-saltna talla tiġa qiegħda hawn. Li kieku mhux tiġa qiegħda hawn, kieku Nikodemu ma setax jitwieled minn ġdid. Kellu jmut u jesperjenza s-saltna talla għalli ħafna jaħsbu li qiegħda fis-sema. Issa s-saltna talla qiegħda sew fis-sema u fuq l-art. Imma aħna dak biex nagħmlu d-differenza ġeneralment ngħidula s-saltna tismewiet u s-saltna talla fis-smewiet u s-saltna talla fuq l-art. Tiġi saltnat hekk ikun dak li trid kif is-sema ekku kol fuq din l-art, mela s-saltna talla fejn. Aw, u minn hawn titwieled minn ġdid. Mhux meta tmut. Amen? Meta jiena ġieli saqsejt nies reliġjużi, qabel ma twilit vera minn ġdid, u saqsejt kont xi ħadd reliġjuż fil-Knisja ta' Ruma, qedlu kif titwieled minn ġdid? Għalli la tmut imbagħad tmur il-ġenna. Le hija ta' jekk ma titwilidx minn ġdid la tmut tmur dritt l-infern. Titwieled minn ġdid. Mela Ġesu number 1 jgħid, jekk ma titwilidx minn ġdid, ma tistax tara. Tara. Jiġifieri jekk titwiled minn ġdid nibda nara s-saltna. Battu għadi issa. Jekk ma titwilidx minn ġdid ma tistax tara. Għalhekk ma jistawx jaraw u jifmu għaliex inti mbdilt. Għalhekk ma jistawx jifmu għaliex inti kuntenta. Għaliex ma jistawx jifmu għaliex li inti tkanta halleluja, praise the Lord. Għal-istax ma jistawx jifmu li inti tiġi revora flav u toqgħod tara dak li pieska qudiem jekk jitbella. Ma jistawx jifmu għax dawn ma jistawx jaraw. Għax għadhom omja, għadhom ma twildux mill-ġdid. Alleluja. Kif tista' ma tċempilx? Toġobni għadi. Qed tifhmu? Għalhekk f'Mattew kapitlu 7 versi ta' tgħidlek titfax il-ġawar quddiem il-ħnieżer u tagħtix dak li għaddis lill-klieb għax daw mhux ħajfmuh, anzi ħajtqu bik, jiżżufjataw bik, joffenduk, jaqbżu fuqek u iqattawk. Kapiex? Halleluja. Jitwieled minn ġdid mill-Ispirtu. Issa ismawni, meta mara tkun tqila u t-tifel u t-tifla waslet biex tasal fid-dinja, x'jiġri l-ewwel? Jinfaqa l-ilma, jinfaqa l-tank ta' fuq il-bejt. Mela qabel ma titwieled minn ġdid x'jiġi? Il-kelma u l-Ispirtu għax jekk ma jiġix l-ilma il-kelma u l-Ispirtu int ma tistax titwieled. Sewwa, u meta jiġi l-ilma u jiġi l-Ispirtu titwieled. Meta jiġi l-ilma fin-natural, sewwa, inti taf li inti meta fil-baby għalkemm ovvjament huwa individwu persuna totali differenti, imma tiddependi mill-ħajja tommu. Once li jitwieled, issa għandu ħajja totalment individwali maqtuħ għalih. Għalhekk inti ma tistax titwieled minn ġdid għal ommok, jew titwieled minn ġdid għal raġel, jew inkella u lejna ommi tajba biżejjed, it-talb ta' ommi biżejjed għalija. Le. Alla m'għandux nepotijiet, Alla biss tfal għandu. God does not have grandchildren, God has only children. Ma jiġifieri li kieku wildaw minn ġdid ommi ma jfissirx li jiena okej quddiem Alla. Jiena għaddi mejjed kieku. Jew vice versa. Ma dok it-tifel tiegħek huwa pastor ta' naħseb żgur ħajgħaddik lilek il-ġenna l-mulej. Le. Għax Alla jrid ikun jafek lilek personali one-on-one. Għalhekk Alla God does not have grandchildren. God has sons and daughters. Amen. Hallelujah. Allura il-mulej tgħidilna għax iskrittura xejdilna fil-Ġwanni kapitlu 1 Ġesu għal-kelma u Ġwanni kapitlu 1 vers 12 kull il-kull min laqgħu u hemmnu fih lilhom tom is-seta
li jsiru wlied Alla. Li dawn li twildu mhux mid-demm u mill-laħam u mill-ġisem jew mir-ridda tal-bniedem, ġifieri ta' mara u raġel imorru flimkien għax raġel u raġel ma jkollhomx tfal. U laqqas mara u mara ma jkollhom tfal. Amen, ġifieri bil-fors mara u raġel jkollhom tfal. Sewwa ma daw twildu minn Alla. Imma x'ġi qabel it-twelid, ġiet il-kelma u ġie l-Ispirtu Santu. Ġesu jekk jgħid il-Nikodem, u semgħuha. Imma l-Ispirtu mela jekk ma jitwilidx mill-ilma u mill-Ispirtu ma jistax jidħol fis-saltna tal-Alla. Dak li jitwilet mill-ġisem u ġisem. U dak li jitwilet mill-Ispirtu u Spirtu. Aħwa, jekk aħna intom kollha ħatmutu darba żgur. Però taf li ħawkun hawn minnkom ħatmutu darbtej? Mela jien qedtilkom kollha kemm aħna ħanmutu darba żgur. Apparti li jekk jiġi rebċe. Imma hawn min ġi River of Love, jew għad jisimgħu fuq YouTube, jew Facebook, jew fuq televiżjoni, u ħajmutu darbtej. One, jekk titwiled darba, tmut darbtej. Jekk titwiled darbtej, tmut darba. L-ewwel kulħadd jitwieled kull min għandu ħajja bil-fors twiled darba. Imma mhux kulħadd bil-fors jitwieled it-tieni darba. Biex inti ma tmux darbtej, titwieled darbtej ħalli tmut biss fiżikament darba. Imma mbagħad spiritwalment ma tmut qatt għax issa tibqa' ħaj għal dejjem. U inti kull ma tagħmel meta Kristjan verament imut, kull ma jagħmel mhux imut, jorqod għax kull ma jagħmel ibiddel l-indirizz. Nezza? Infatti fi skrittura fit-Testament ġdid Pawlu qatt ma jgħid il-Kristjan imut, jgħidlek il-Kristjan jorqod. Ġismu jorqod u l-Ispirtu tiegħu jmur ħdej Alla. Tifhem għalhekk inti ġismek xi darba jerġa' jqum? Sewwa, infatti f'Ġwanni kapitlu 5 vers 25 li hija il-number plate tal-karozza tiegħi, jgħidlek kull min jemmen kliemi ma jmut qatt għadda mill-mewt għal ħajja u m'hemmx iktar fuqu kundanna. Halleluja! Imma min mhux imwieled minn ġdid, Ġwanni kapitlu 3 vers 36 tgħidlek il-korla tal-Alla għadha fuqu. Għadu mejjet. Alleluja, ħankomplu naqraw. Għattuħdu pieġira ħawan. Alleluja. Dak li jitwilet mill-Ispirtu versitta, dak li jitwilet mill-ġisem, huwa ġisem. Dak li jitwilet mill-Ispirtu, u Spirtu mela wan. Kolħat titwilet mill-ġisem darba, mela hemm bżonn li titwilet mill-ġdid. Jekk titwilet biss darba, tmut darbtej. Tmut fil-ġisem u tmut spiritualment, tiġi minn frut minn Alla. Għal dawk li forsi qatt ma smajtuha, għal nafri ħafna minnkom smajtuha, il-kelma mewt ma tfissirx li tieqaf teżisti. Kulħadd jgħidha warajja, l-kelma mewt ma jfissirx li taqaf teżisti aqas fil-ġisem infatti. Taf li fil-ġisem inti ma taqafx teżisti? Tista' ssir trapp, tista' tiġi mekul mill-ħut, u mbagħad tiġi tmur marsa xlok xi restorant tal-ħut u jibdew jikluk biċċa biċċa. Sewwa? Għax jaqbduk tiklok xi ħut imsom. Sewwa jekk ma tiġi spiċċax ġo xi landa tat-ton imħallat mejjeħ. Tista' timmaġina xi għajn taqbes hekk. Għadin qabadkom il-ġuħux. Halleluja. Anyway. Mela jekk inti titwiled darbtej, fil-ġisem bil-fors, għax dak kulħadd, u fl-ispirtu titwiled minn ġdid. Inti tmut biss darba xi tfisser. Jiġifieri jasal żmienek, jalaqlek iċ-ċens u ġismek jintefa' jmur lura għall-art tad-dinja. Imma l-Ispirtu tiegħek ma jmut qatt, tmur fil-preżenza tal-Alla. Amen. Mela make sure li inti mill-inqas imwieled darbtej. Mill-inqas darbtej biss tista' titwieled. Naf li hawn min jgħid jiena ħlest il-mewt jiena twilid darbtej. Hawn min juża dik l-esperjenza vera. Jekk intix darba ħlista mill-mewt u l-mulej ħallisilek. Sewa hawn min jgħid jiena l-mulej raġa' wiled minn ġdid. Imma dik mhux spiritualment, dik ġifieri tak ċans ieħor. U ringrazzja l-Alla sinjalla għadek ħaj, sinjalli għana Alla għadha baqalu skop fuq ħajti. Dak li jitwilet mill-ġisem huwa ġisem u dak li jitwilet mill-Ispirtu huwa Spirtu. La tistaġibx jekk jingħidlek li jeħtieġlek titwilet minn ġdid. Ir-riħ fejn irid jonfoħ. Tisma' ħossu, imma ma tafx minn fejn hu ġej jew fejn hu sejjer. Hekk jiġri minn kull min jitwilet mill-Ispirtu. Kif qatt jista' jkun dan raġa' qallu Nikodemu. U Ġesu qallu int mallem f'Iżrael u dan ma tafux. Mhux saqsi lil min trid fit-triq. Anke nies reliġjużi. Għidilhom inti
Twelidt minn ġdid. U wara jifmukx. U jekk ma jifmukx titċassax. Bħal ma jifmux l-liben Alla, laqqas ma jifmu lilek bħala bint u iben Alla fi Kristu. Issek ikollok ċans fehmhom. Tassew ngħidlek li aħna qegħdin nitħattu fuq dak li nafu. U qegħdin nagħtu xhieda ta' dak li rajna. Imma x-xhieda tagħna ma tilqawix. Jekk intom ma temnux darba kien hemm ta' wieħed, kien hemm reliġjuż. Well-meaning, inħobb ngħidha dil-istorja konta d-dejl gżira, u kien wieħed waqqafni qal inti tal-born again, u jiena nafx tfisser meta jgħidu li inti tal-born again ġifieri ġej ħasla. Sewwa. U jiena minflok irrispondejt u qiltlu għaliex inti m'intix born again. Għatlu għax jekk m'intix born again. M'intix qiegħed sew ta' qudiem Alla, ħadd intilef. Għali le jiena born again ukoll. Is-sekk kienx born again jew le, ma nafx Alla biss jafa. Imma hu minn għalih li ħajwaħħalha lilu, imma waħħalta lilu lulu. Għax meta jkollok l-Ispirtu tal-Alla, l-Ispirtu tal-Alla waref iktar minn id-dinja. Hallelujah. Thank you, Lord. Amen. Tal-born again. Jekk intom ma temnux meta nitkellem magħkom fuq il-ħwejjeġ tas-saq tal-art, kif sejrin temnu meta nkellimkom fuq il-ħwejjeġ tas-sema? Mela dawn huma affarijiet tas-sema. Meta nitwildu miġwid, dak-ktib tiegħi tgħidli kemm ħaddhom tadvertija seħ, mhux tiegħi għandi dritt. So, twelid mismewet għax il-terminu ieħor ta' twelid miġid fisser titwilet mis-sema. Infatti fi Ġwanni kapitlu 3 jgħidlek min jitwilet minn fuq. Dak li ġi u mwilet minn mis-sema, dak li ġi minn fuq. He that is born from above is above all things. Ismawni, m'għandix ħin biex nallem fuq għadu l-lejla, ma meta inti titwilet minn ġdid, inti titwilet minn ġdid mill-istess spiritu ta' Kristu ta'. Issa jekk huwa fuq u fuq kollox, int la titwilet bħalu, inti x'tiġi? Fuq kollox. Ismawni ħajkom xi ħaġa kemm jaqbdu d-revelazzjoni. Ix-xitan Alla tafaw fuq l-art. Mela dak kollu li huwa tal-art, int jekk inti mwilet mill-ġdid fuq. Għax ix-xitan huwa he is terrestrial, not celestial. We are celestial. We are of heaven. We are not of earth. Qed taqbdu di? Qed taqbada di? Jekk aħna vera mwilda mis-sema, aħna biss ngħixu f'dan il-ġisem fl-art, fuq l-art, imma maħniex ta' din l-art għax aħna tas-sema. Aħna ta' smewiet, għanna DNA divina tal-Alla fik. Għalek jinħelsu n-nis mix-xitan? Għalix, għax xitan jara fik li jinti fuqu. Għalek kif jiqu n-nis mill-mart, meta jitolbu kontra l-mart, għax il-mart mux tas-sema u tal-art. Issa jekk jiena u inti, li m'għandix ħin il-lejla nispjegaha, ngħixu verament bil-mentalità tas-sema, hemm skrittura fis-Salm 119 tajt li l-kelma tal-Alla hija stabilita dejjem fis-sema. Fis-smewi, moħħkom hawn. Jiena u inti mwilda mill-kelma tal-Alla fis-smewi. Biex nirrilisjaw il-kelma tas-sema fuq din l-art. Il-kelma tal-Alla stabilita fis-smewiet. Biex jiena u inti nistabilixxu l-kelma tal-Alla tas-smewiet fuq din l-art. Għalhekk jiena u inti, għalkemm għandna ħafna Kristjani u xi kultant nista' nifhem imħabba ċirkostanzi li nqabdu fil-kussjoni ta' meta ġej il-mulej. U naħseb issa dal-waqt wasal. U naħseb ftit jiem oħra baqalu. Ma nafux. Taf x'nista' ngħidilkom, kull ġenerazzjoni ħasbet li kien ħajġi. U baqa' waw. Għal dawk li intom qed tistennew lid-dar tagħkom jiena tiġu din maħtufa bil-mortgage ma tħallsuhx, aħjar timorru taħdmu għax il-sport bħal ħadd pawaw u tħol mortgage tkomplu tħallsu. Għal dawk li qed tgħidu leħi mhux ħamur nagħmel korsijiet ta' għax Ġesu dal-waqt ġej, aħjar billek tagħmel il-kors għax Ġesu ma jkunx għadu ġej u tispiċċa inti tagħmel xogħol li ma tistax tagħmel f'ħajtek. Ejx daqs li kieku Ġesu ġej l-lejla. Pero fl-istessin għiex Ġesu daqs li kieku Ġesu qatt mu ġej. Jiena u inti rridu ngħixu mhux li jiena mmur fis-sema, imma li jiena nġib is-sema fuq din l-art. Halleluja.
Grazzi Ġesu. Amen. Gloria l-mulej. Ħadd ma tala fis-sema ħlif bin il-bniedem li niżel fis-sema u kif Mosera fas-serb fid-deżert hekk jeħtieġ li tkunu merfuq bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Kif tkun taf żgur li inti minn f'Ġesu? Isimgħuni aħwa fi Ktieb ta' Ġakbu kapitlu 2, Bibja tgħidlek li anke x-xitan jemmen. Infatti anke l-istqarrija tal-fidi kien jagħmilha tajba Ġesu. X-xitan fuq Ġesu, inti li bentalla l-ħaj, għara bda sektu l-għed ġdid. Tiftakru ftit ġimgħat ilu tkellimna kif Pietru kellu r-revelazzjoni ta' minnu Ġesu? U meta beda Ġesu jgħidulhom min tgħidu li jienu? U xħut għallu l-inti Ġwanna l-Battista, inti l-profeta, inti Elija u għed mill-profeti. Għallu l-għam min tgħidu li jienu? U għabes Pietru għallu inti l-Messija li bentalla l-ħaj, għallu bang! Għallu fuq din l-isqarrija. U r-revelazzjoni li rċifet minn il-missir tiegħi jiena b'din il-knisja tiegħi. Ma sena ftit anke x-xitan jaf li huwa l-eben Alla. Inti se tkun taf li Ġesu huwa l-eben Alla u xorta waħda ma intix imwieled minn ġdid. Waħda mill-affarijiet li ħafna Kristjani jinsew hija meta jiena twilit minn ġdid, Ġesu ippossedi li ħajti. Mhux ġast ġi parti f'ħajti mal-kumplament li jiena nmur nħawwad fil-għaxija u nħawwad fil-ħodu u nħawwad wara nofsar, imma Ġesu parti minn ħajti. Le, Ġesu u ħajtek. It-twelit minn ġdid vera huwa dak li qal Kristu, dak li qal Pawlu, dak li qal Pietru. Għalija ħajti għabad dik ir-revelazzjoni biss u tgħix ħajja soprannaturali fuq din l-art. Ħajti hija Kristu, mhux iktar jien ngħix imma Kristu li jgħix fija. U għalkemm qed tara dal-ġisem, imma dal-ġisem qed jużah Kristu għax mhux Gordon iktar qed jgħix imma Kristu qed jgħix minn dan il-ġisem. Għax Gordon miet. U moħbi ma Kristu falla, Kolossin kapitlu 3 vers 1. U Gordon issa jiġi revelat, mhux issa, ma meta jiġi Ġesu. Bħalissa ix-xitan lilek jgħidlek Kristjan ta' Kristu. Għad jiġi ġurnata fejn Alla jgħidlek isejjaħlek bismek. Bħalissa jsejjaħlek bibnu. Għaxina u inti ir-rappreżentazzjoni, ir-riflessjoni ta' Kristu fuq din id-dinja. Jekk inti mwieled miġdid vera, suppost dak li jdejjaq lil Kristu, jdejjaq lilek. Jiena ma nistax nifhem kif verament xi ħadd li huwa mwieled miġdid u għal ġieħna wkoll tagħammet jew tagħamdet biex imbagħad nisma' stejjer xebgħu jiġru ma' nisa u marġiel wara li qalu li huma mwilda miġdid u wara qalu twildu. U jfittxu droga xorta waħda, jfittxu sigaretti waħda xorta waħda. Ngħidlek ikollok tentazzjoni, ngħidlek nifmek. Imma li għedek tfittixhom? Le. M'intix imwieled miġdid. U stajti tammit fisem il-Missir li ben Ġesu Kristu. Fisem Ġesu Kristu biss. Rasek l-isfel, saqek il-fuq. Tħares l-isfel, tħares il-fuq, ma damx il-fel. Inti mwiled miġdid. Il-Ġesu għamiltu sidek. Il-Ġesu għetlu biex jiġi jippossjedi għalek ħajtek. Ġesu ma jridx biċċa minnek. Ġesu, ismawna ħaġa. Meta persuna tkun ipposseduta, ix-xitan joppressa dik il-persuna b'mart, depressjoni, uġieħ, ħsibiet ta' suicidju. Ħafna drabi mhux bil-forsi posseduta bil-forsi, sta tkun ukoll oppressata. Imma saħanilkom xi ħaġa, ismawni. Għal minu qed jgħix ħajja fi Kristu, daw l-affarijiet huma illegali. Bħalma huwa illegali il-pornografija, jew jiena mmur niġri man-nisa, jew jiena nidaj, jew jiena noffendi, dak huwa illegali. Il-mart jiena f'ħajti għandi naraħ bħala xi ħaġa illegali. Jattakkani iva, nittolleraħ le. Niġġustifikaħ żgur li le. Għax jiena u inti kreatura oħra ġdida fi Kristu fuq din l-art.
U jiena u inti rridu nikbru fir-revelazzjoni ta' min jiena fi Kristu. Li jiena mwieled mill-ġdid. U dak kollu ġej mis-sema. Dak kollu li ġej ġdid issa ġej mis-sema, ġej minn Alla. Kollu, mhux bi spiritwali. Imma rridu nikbru fih. Rridu nikbru. U sakemm tikber ix-xitan, sakemm tasal ċertu maturità, ix-xitan ħajġiridlek anke meta tasal maturità u xogħol ħajkompli jġiridlek. Imma inti qatt ma taċċetta dak li mhux legali fuq Kristu, m'għandux ikun legali fuqek. Għax jiena u Kristu ħaġa waħda. Dik hija realtà, kemm minnkom temlu dik hija l-kelma tal-Alla. Hija l-kelma tal-Alla, jiena u Kristu ħaġa waħda. Issa, wasalt, Pawlu jgħid Filippin kapitolu jgħidlek għadu ma wasalx. Imma x'nagħmel? Inkompli nippressa l-qudiem. Biex dak li Kristu għandi għalija, nakkwistaħ. Qed tifhmu aħwa? Jekk inti għadek qatt ma twelid minn ġdid, u tixtieq tkun taf kif twelid minn ġdid, number 1, fil-ktieb ta' Ġagbu kapitlu 1, qed tisma' l-kelma tal-Alla, l-kelma tal-Alla Alla li wellidna mill-kelma tiegħu. It-tieni, l-Ispiritu Santu qed jaħdem f'qalbek. Inti temmen li inti midneb, mhux li inti tidneb, li inti midneb. Jiena nidneb, imma ma minix midneb. Hemm differenza bejn midneb u Kristjan jidneb. Wieħed għandu n-natura ta' dnub u l-ieħor għandu n-natura qaddisa li jagħmel id-dnub. Ftakar il-Kristjan ma tneħħitlux ir-rieda libera. Il-freedom of choice ma tneħħid Alla ma ħadelekx, għadha għandek. Qed tifhmu? Meta inti tisma' l-kelma tal-Alla, temmen Ġwanni 3:16 għax Allek ħabbek li tal l-ibnu l-waħdini għalik biex jekk inti temmen vera fih, mhux b'moħħok ta' bħalma jagħmel ix-xitan, imma temmen fih. U bħalma tgħid l-Iskrittura Romani kapitlu 10 vers 9 li inti temmen li Alla qajmu mill-imwiet. U li inti taf li Ġesu Kristu huwa il-mulej, il-kelma mulej tfisser Alla li tfisser wasidek. Ġesu, intom kollha li intom hawn. Tgħidlina nemmen f'Ġesu Kristu li huwa liben tal-Alla l-ħaj. U nemmen li huwa s-Salvatur tiegħi. Però Ġesu għamiltu sidek. Isimgħuni sew. Ħanerġa' ngħidilkom isimgħuni sew. Sakemm Ġesu għadu mhux sidek, ix-xitan ikompli jiġġielidlek biex jibqa' sidek hu. Għalhekk l-Iskrittura tgħidlek Ġesu jgħidilhom, intom tgħiduli mulej vera. Tgħidu li tallimtuha tajba lill-frażi, mulej. Imma ma tagħmlux ngħidilkom hi. Issa, x'nagħmel? Number 1, twilet minn ġdid. Għax inti tista' tgħidlu l-mulej xorta waħda mulej u xorta ma tkunx imwelet minn ġdid. Kif ħan itwieled minn ġdid, Pastor? Number 1, tittaraf li jiena u inti midinbin qabel itwieled minn ġdid titkellem. Mela jekk jiena twieled midneb minn ġu fommi, aħna kollha twilidna midinbin Romani kapitlu 5, Romani kapitlu 3, Salmi 51, aħna kollha twilidna bidnub minn ġu fomna. Sewwa? U jiena u inti għandna bżonn salvazzjoni. Int żgur salvat. U kif u s-salvazzjoni ta' xiex? Is-salvazzjoni minn xiex? Is-salvazzjoni mill-infern. Daw kollha li għadkom qatt ma twilidtu miġdid u taraw dan il-messaġġ. Int jekk ma ssalvax, jekk ma titwilid miġdid, tfisser li inti ddestinat għall-infern ta' mhux ċajta. Titwiled miġdid aħwa. U kif? Lest li taraf li Ġesu Kristu huwa liben tal-Alla. Taraf minn qalbek imma. U lest li inti tagħmlu l-mulej ta' ħajtek u s-sit ta' ħajtek. U mhux tgħidlu mulej ejja għandi dan l-ispazju. Le, ħanatik ħajti. Tiġi f'ħajti u tirrenja f'ħajti. U inti ssir is-sit, inti ssir il-kap. Inti ssir il-boss. Ikollok tentazzjonijiet wara iva, imma x'kun imwieled minn ġdid, kun kapaċi tieqa' fit-tentazzjoni. Ma sa jekk ma jfissirx għax tiżbalja tlift is-salvazzjoni, imma dnub Alla kidejqek jirritak ma jħossokx komdu. Aħwa żis, Maltin u Għawċin, poplu ta' River of Love, jekk inti qed tidneb u ma tħossokx komdu, qgħod attent. Il-bniedem imwieled minn ġdid, id-dnub huwa skomdu fih. Amen.
Naf li d-nub għal-ġisem huwa sabiħ, d-nub sabiħ. ċertu d-nub huwa sabiħ. U anka jaċevol għal-ġisem. Imma l-Ispirtu tal-Alla ġo fik jkun qed jitqattata. Jkun qed jitnikki. Jekk vera tal-mulej. Amen. Għem baxxu rasna. U għatini daqxej soft music, my brothers and sisters. Nishtiq nkompli nitkellem fuq dan messaġġ fuq twelit minn ġdid. Għax hemm ħafna xi tagħmlu. Għax inti bniedem baby jista' jitwielet imma jrid ikompli jikber. Nemmen li ħafna minnkom il-maġġoranza tagħkom huwa mwildin minn ġdid. Kompli jikber. Kompli jikber fit-twelit tiegħek minn ġdid. I'm not getting born again. I am born again. Ringrazzja Alla li ma qallekx ipprova, għalek kun. Kun. Partu. Għattifmu għahwa? Jekk inti l-lejla tajli pastor min iżgur jekk kien imwieled minn ġdid, nemmen f'Ġesu Kristu, imma min iżgur jekk verament istqarrejtux minn fommi, minn qalbi, u għamiltu l-mulej tiegħi u s-sit ta' ħajti. U inti tixtieq tkun żgur. Jekk intix fuq il-YouTube, jekk intix fuq Facebook, televizjoni, please. Ismawni. Meta qrajt dal-passaġġin fl-Skrittura, ninduna li l-admonazzjoni ta' Ġesu li jwissi li minn ma jitwilix minn ġdid ma jsalvax. Ma jarax is-saltna tal-Alla u ma jidħolx fis-saltna tal-Alla. Mela, unuk li tkun għamiltu ma ta' affarijiet tajbin biex xorta waħda tkun indannat u mitluf? Għalhekk hemm bżonn jeħtieġ jgħid il-mulej li titwieled minn ġdid. Għaw xi ħadd li jgħid pastor, please itlob għalija, irrid nagħti ħajti lil Ġesu, irrid npoġġi t-tama tiegħi u l-fidi tiegħi f'Ġesu Kristu biex isalvani u biex verament u ġenwinament nitwieled minn ġdid. Jekk dal-persuna jenti olli dek, inti fejn issa? Olli dek, bla mistija ta' xej olli dek. Fejn inti? Grazzi mulej. Min iktar? Isimawni aħwa, ħalli nkunu nafu x'ħanamlu. Number one il-lejla mhux biss ħanamlu talba, għax it-talba nagħmluha minn għad meta rridu, mhux biss ħanamel talba, imma jiena rrid qed nagħmel għażla li jiena Gordon mhix iktar jien Sidi. Sidi huwa Ġesu. U qalbi nemmen, qalbi b'konvinzjoni. Kif kont taf li vera temmen? Li kieku xi ħadd jgħidlek iċħad il-Ġesu Kristu li huwa l-ben tal-Alla u s-sit tiegħek għax jekk li ħanisparalek. Lest li tiċħdu? Hekk tkun taf li vera temmen. Illum għamel deċiżjoni vera li Ġesu huwa l-mulej li ben tal-Alla. U titwieled vera minn ġdid bil-kelma li aħna smajna u ġiet imxandra u mill-Ispirtu Santu. Kulħadd jgħid talba warajja daw kollha li għolejt idejkom, daw kollha fuq il-Facebook, fuq YouTube, għid talba warajja isma' issa stess. Illum issa qadis jiena nemmen li inti li tħobbni. Għamilt xamit fil-ħajja tiegħi. Inti xorta lest taħfirli. Ġesu, ejja f'qalbi. Għandi bżonnok mulej. Inti ġejt biex issalvani. Ma tridnix nintilef. U ġejt biex tatini ħajja mill-ġdid. U biex inkun imwieled mis-sema bil-kelma tiegħek u bil-Ispirtu Santu. Ġesu, jien nemmen b'qalbi kollha u b'konvinzjoni li inta sew li ben tal-Alla l-ħaj, li inti l-mulej, u int biss tista' salvani. L-ebda reliġjon ma tista' salvani. L-ebda knisja tal-ebda denominazzjoni. Imma li ben tal-Alla l-ħaj biss il-persuna ta' Trinità mqazza Ġesu Kristu biss jista' jsalvani. U biss is-Salvatur tad-dinja u ħadd iktar. U dan jinnemnu minn qalbi. Ġesu inti l-Messija. Inti tassew li ben tal-Alla l-ħaj. U l-lum impoġġi t-tama u l-konfidenza tiegħi fuqek mulej. Aħfil id-nobieti mulej.
u aħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek. Spiritu Santu, ejja fija. Imlini bil-preżenza tiegħek. Għallimni nħobbok mulej. Illum mulej jiena nitħulet minn ġdid. Mhux bl-opri tiegħi, mhux bit-tajjeb tiegħi, imma bil-grazzja tiegħek. Billi nirċievi l-kelma tal-verità tiegħek u l-Ispiritu Santu li qed jaħdem fija. Illum niddikjara minn fommi u minn qalbi Ġesu li bentalla u għas-sit tiegħi u s-Salvatur tiegħi. Li fuq is-salib ġar id-dubit kollha tiegħi. Ġar fuq il-mart kollu tiegħi. Kull saħta, kull mamul, Ġesu ħada fuq is-salib. U llum permezz tiegħu jien imwieled minn ġdid, maħfur minn nubiti, maħlul minn kull kondanna. Illum jien ta' Ġesu. Illum jiena imwieled minn ġdid. Illum jien Kristjan ta' Kristu. U bil-qawwa tiegħek u bil-grazzja tiegħek ejni mulej biex ngħix għalik. Nagħtik glorja u tifħir Abba Missier fisem ibnek Ġesu Kristu u l-Ispiritu Santu. Amen. Halleluja. Amen. Għatu ċabċipa l-mulej. Jekk intom daw kollha li qed taraw dan il-messaġġ tixtiequ takkwistaw kopja, forsi daw kollha intom fuq Facebook, YouTube, tixtiequ takkwistaw dal-messaġġ, tistgħu takkwistaw minn ġewwa River of Love, jew kellha tistgħu tibagħtu għalih. Pija, kulħadd iqum bil-wifqa. Nsalmukom eżaħwa tal-YouTube, Facebook, God bless you, pija kollha. Narawkom is-sib fis-7 ta' filgħaxija u l-ħadd fil-għodu fl-10. Il-paċi magħkom il-kol kemm minnkom.